Bosta pumpira u ħaddiema mid-Dipartiment tal-Protezzjoni ċivili kienu involuti f'eżerċizzju li sar fil-Marsa biex jaraw kif iwieġbu f'każ li jkun meħtieġ l-intervent tagħhom f'xi inċident kbir. L-eżerċizzju sar f'impjant li fih jinħażen volum kbir ta' fjuwil fit-tankijiet, fejn il-ħaddiema aġixxew daqs li kieku ħareġ ammont kbir ta' fjuwil bil-konsegwenza li ħoloq periklu ta' inċident kbir. Id-direttur tal-Protezzjoni ċivili Emanuel Bsajla qal li dan l-eżerċizzju jsir kull sentejn skont direttiva Ewropea u dan f'kull wieħed mill-10 siti li jaħdmu ammont kbir ta' fjuwil f'pajjiżna. Koma sajts fi kliem sempliċi huwa postijiet fejn għandhom ħasna kbira ta' fjuwil. Hawnhekk kif taraw it-tankijiet kollha mimlija bil-fjuwil. Biex intik eżempju ieħor għandek il-power station ta' l-Mara. Fejn għandek kwantità kbira ta' fjuwil, hemmhekk dak ikun imsejjaħ koma sajt. Is-Sur Bsajla saħa fuq l-importanza li l-ħaddiema jħaffu biex mhux biss jitfu n-nar iżda jikkontrollaw milli jinfirex għal tankijiet oħra tal-fjuwil. Trid tara illi tikkontrolla n-nirien għaliex jekk inti huwa importanti li tikkontrolla n-nirien f'koma sites għax jekk titlef tank jaf titlef it-tankijiet l-oħra. U mbagħad ikollok diżastru ikbar. Ġifieri l-iktar żewġ affarijiet li tittati każ ġo koma sites huwa li n-nar iżommu contained u titfih kemm jista' jkun malajr u li ssalva n-nies li maqbuda malajr kemm jista' jkun. Ma l-iskat tal-allarm tal-emerġenza, il-ħaddiema deru jaslu fuq il-post u b'mod koordinat bdew ħidma biex jikkontrollaw il-ħruġ tal-fjuwil minn Bowser. Hawnhekk grupp ta' pumpira xarbu l-Bowser li minnu kien ħireġ il-fjuwil u oħrajn ħażlu l-art biex f'każ ta' nar ma jinfirix. Il-Ministru għas-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia li mar fuq il-post isegwi dan l-eżerċizzju qal li fl-eżerċizzju ħadu sehem ukoll bosta rekluti ġodda. Dit darba wkoll u tul dal-aħħar ftit ġimgħat qegħdin jieħdu l-opportunità li rekluti illi qed jiġu imħarġa taħt il-direzzjoni tal-Protezzjoni ċivili ikollhom hands-on ta' ċirkostanzi illi jistgħu jinqalgħu. Ħalli fil-ġimgħat li ġejjin meta jsiru membri sħaħ tal-Protezzjoni ċivili ikunu kapaċi jirreaġixxu għal dak li jistgħu jsibu ruħhom iffaċċjati bih. Min-nazzja u l-Ministru Joe Mizzi qal li dawn l-eżerċizzji jgħinu biex dawk responsabbli minn xi qasam tal-emerġenza jinżammu mħarġa ħalli fi stat tal-alert ikunu jistgħu iwieġbu għal kull eventwalità li jista' jkollu il-pajjiż. Ikun hemm xi wieħed jista' jimprovja anke fuq is-sistemi, wieħed jieħu vantaġġ u jimprovja xi ikun prova u jgħid x'jista' jagħmel aħjar jekk hemm xi ħaġa mhux qed jaħdem sew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.